dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: hekk kien miktub li l-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha, ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan. U jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wiegħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla ikun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom saħdejn Betanja u refa' idejh u berikom u ċara li huwa u jberikom infiret minnhom u kien maħud fis-sema. Huma inxteħtu fl-art jagħtuh qima u mimlijin ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u qagħdu il-ħin kollu fit-tempju ibirku lill-Alla. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Inti ddubita għaliex ma tarax? Il-mulej jagħmel lilu nnifsu preżenti għalina bil-ħidma tal-Ispirtu Santu u jagħtina d-don tal-fidi biex aħna narfuh personalment u biex nifmu il-misteru tal-mewt u l-qawmien tiegħu. Inti temmen f'kemtu u tfittex li tismaw ikelmek? Temmen fil-preżenza tiegħu fl-Ewkaristija? Temmen li ju jkun jistennik fit-tabernakli siket? It-tluq u l-assenzjoni ta' Ġesu lejn is-sema kienet kemm it-tmiem kif ukoll il-bidu għad-dixxipli tiegħu. Fil-waqt li kienet it-tmiem tal-preżenza fiżika ta' Ġesu mal-eżiż dixxipli tiegħu, immarkat il-bidu tal-preżenza ta' Ġesu magħhom b'mod ġdid. Ġesu wedhom li kien se jibqa' magħhom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Issa bħala l-mulej u s-Salvatur imqajjem il-mewt u igglorifikat, tela u qiegħed naħa tal-lemin tal-Missier fis-sema. Ġesu wiegħed li jibatilhom l-Ispirtu Santu li kien se jikkonsagrom bil-qawwa tiegħu fil-festa ta' Pentekoste, l-istess bħalma Ġesu kien ikkonsagrat għall-ministeru tiegħu fix-xmara Ġordan. Meta l-mulej Ġesu tela b'mod fiżiku mimma l-Apostli ma ħallihomx imniktin jew iddisprati. Anzi, huma kienu mimlija bil-ferħ u b'anteċipazzjoni kbira għal-miġja tal-Ispirtu Santu. L-aħħar kliem ta' Ġesu lill-Apostli jipponta lejn il-missjoni tas-salvazzjoni tiegħu u lejn il-missjoni tagħhom li jkunu xhieda tal-mewt u l-qawmien tiegħu li bihom salvana u jixxandru l-aħbar it-tajba ta' salvazzjoni lid-dinja kollha. Il-ħidma tagħhom hi li jixxandru l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni mhux biss lill-poplu ta' Iżrael imma lin-nazzjonijiet kollha. L-imħabba t'Alla u d-don tas-salvazzjoni mhix biss għal ftit min-nies jew għal nazzjon wieħed biss, imma hi għan-nies tad-dinja kollha u ta' kull żmien. Hi għal dawk kollha li jaċċettawha. L-Evanġelju u l-qawwa ta' Alla, il-qawwa li taħfer id-dnubiet, li tfejjaq, li teħles mill-ħażen u l-oppressjoni u li tġeddet il-ħajja. Inti temmen fil-qawwa tal-Evanġelju? Ġesu ma fdax ix-xandir tal-Evanġelju u s-sagramenti tal-fejqan u l-liberazzjoni
fidejn il-Knisja permezz tas-saċerdoti biss, imma fdaħ ukoll lil kull min kien ser jemmen. Ġesu imqajjem mill-mewt jagħti din il-kariga kbira lil kull membru fil-Knisja. Kull min jemmen għandu sem minn din il-ħidma glorjuża li jkun messaġġier tal-bxara tajba u ambaxxatur għal Kristu, l-uniku Salvatur tad-dinja. Aħna ma tħallejniex waħedna f'din il-biċċa xogħol, għax il-Mulej innifsu jaħdem fina u permezz tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Illum aħna nesperjenzaw Pentekoste ġdid fil-waqt li l-Mulej iferra l-Ispirtu fuq il-poplu tiegħu, il-Knisja, biex iġeddida, isaħħaha bħala l-ġisem tiegħu u biex jibnija ħalli taqdi ministeru effettiv u missjoni madwar id-dinja kollha. U inti tagħti xhieda quddiem l-oħrajn tal-ferħ tal-Evanġelu u tat-tama tal-qawmien għal-ħajja. Mulej Ġesu, permezz tad-don tal-Ispirtu Santu, inti mlina bi spirtu ta' tifħir u ta' ferħ li ebda prova ta' din id-dinja ma joħdulu postu. Imlina bil-ferħ tal-qawmien u għenna nejxu ħajja ta' tifħir u tarat il-ħajl lejk u għal-glorja tiegħek. Aziza Marija, Om il-Knisja, itlob magħna għal-miġja tal-Ispirtu Santu li iġġeddet il-Knisja, tfejjaqa, issaħħaha u tibqa' tibata biex kull wieħed u waħda minna inkunu tassew xhieda quddiem kulħadd bla distinzjoni tal-Evanġelju avdat lilna minn Ġesu ibnek. Amen. Adonai, Anna, Adonai, Anna, Adonai, Hoshiana, Anna, Adonai.